B'investiment ta' 10 miljun euro se jibdew żewġ proġetti għat-tindif tal-widien, immaniġġjar tal-ilma u żvilupp tal-pajsaġġ f'Għawdex. Il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana qalet li b'dawn il-fondi Ewropej ġodda se tingħata spinta lil pajsaġġ rurali Għawdxi. Spjegat kif se jiġu użati dawn il-fondi fejn se jsir tindif tal-widien mill-frak, restawr ta' ħitan tas-sejjieħ u sistemi tal-quħ tal-ilma. Mhux biss intejbu l-ambjenti Għawdxin imma wkoll biex ikonna żvilupp iktar sostenibbli biex ninċentivaw l-ekonomija l-ħadra, però wkoll imbagħad biex ikonna proġetti li permezz tagħhom nimmaniġġjaw l-ilma lura ħażna tal-ilma u wkoll anke żamma tal-ħamrija illi minħabba l-elementi matul iż-żminijiet tkun qed tintilef. Il-Ministru Caruana assigurat li x-xogħol se jsir skont il-prattiċi maqbula mal-awtoritajiet konċernati u żiedet tgħid li l-proġett se jsebbaħ id-dera ġenerali tal-kampanja Għawdxija. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li l-industrija tal-agrikoltura u tal-iżvilupp rurali huma żewġ pilastri importanti għal Għawdex. Kien għalhekk li qed jiġi investit ammont kbir ta' fondi Ewropej f'Għawdex li hu wieħed bla preċedent. Fl-ewwel ħitan tas-sejjieħ madwar il-gżira Għawdxija probabbilment 30 km ta' ħitan tas-sejjieħ biex inżommu l-ħamrija milli tintilef u mbagħad ukoll 12 il-wiet li ħajtnatfu fi żmien li ġej u bekk allura l-bdiewa raħħala jkunu jistgħu jżommu l-ilma tax-xita u jużaw għall-irrigazzjoni u għal bżonnijiet oħra. Il-widien li se jkun qed isir ix-xogħol fuqhom huma wiet ta' Xlendi, wiet Imġarr ix-Xini, wiet tal-Grazzja, wiet Riħan, wiet ta' Grajgel, wiet il-Wileċ, wiet Imġarr, wiet ta' Xħajma, wiet ta' Marsalforn, wiet tal-Ort, wiet l-Infern u wiet il-Kbir. Farrugia qal li bħalissa għaddejn in-negozjati mal-Kummissjoni Ewropea dwar f'liema oqsma se jkunu investiti l-fondi Ewropej għal perjodu li jmiss. Għaldaqstant qal li se jiltaqgħu mal-bdiewa u s-sajjieda biex ikunu diskussa l-bżonnijiet u l-ħtiġijiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.